Għalkemm kien ġeneralment xemxi x-xahar ta' Ottubru ra tnaqqis marġinali fit-temperatura medja meta wieħed taqabbilha man-norma tax-xahar. Fil-fatt skont statistika ippubblikata mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, it-temperatura medja l-Ottubru kienet 0.7 gradi Celsius aktar baxxa minn norma klimatika ta' 21.5 gradi. Matul ix-xahar, it-temperatura varjat bejn minimu ta' 13.1 gradi u massimu ta' 30.4 gradi. Din l-ogħla temperatura kienet irreġistrata fit-tlieta tax-xahar. Min-naħa l-oħra, it-temperatura medja tal-baħar kienet 1 Celsius ogħla minn norma ta' 23.5 gradi. Matul Ottubru kienu mkejla ftit aktar minn 226 sija xemxin, dan ifisser medja ta' 7.3 sigħat ta' xemx. b'10.5 sigħat imkejla għamlu l-21 tax-xahar l-aktar jum imdawwal. L-aktar jum mudlam kien imkejjel 12 tax-xahar banqas minn sija biss xemxi. 12 kienu koll l-aktar jum imxarrab ta' Ottubru bi 11 mm ta' xita, kif ukoll waħda minn 4 tiem tax-xahar li kienu birrat. Ix-xahar li għadda ra total ta' 24.8 mm ta' xita li hu ħafna anqas mill-75.6 mm mistennijin f'dan iż-żmien tas-sena. Matul Ottubru s-saħħa medja tar-riħ kienet ta' 8.7 notz, buffura massima ta' 34 nott kienet imkejla fit-13 tax-xahar.